Fil-Knisja tal-Ġiżwiti fl-Università l-Antika fil-Belt inżammet iċ-ċerimonja tal-għoti tal-grad honoris causa lil 6 persuni. Claudia Taylor East, Dr. Francis Laverla, Edwin Lanfranco, Donald Darmanin, il-Professur David Boswell u Dr. Gordon Gallia. Waqt iċ-ċerimonja preżeduta mill-Kanċellier tal-Università ta' Malta, il-Professur Alfred Vella, Claudia Taylor East kienet rikonoxxuta tmexxija eżemplari, l-attivizmu soċjali u l-innovazzjoni li dejjem uriet fil-kura tas-saħħa, fosthom bħala pionier fl-iżvilupp tas-servizzi tal-kura paljattiva, is-servizzi tal-kura tas-saħħa mentali fuq l-internet u s-servizzi ta' volontarjat fl-isptarijiet ta' Malta. Dr. Francis Laverla kien irkonoxxut fost l-oħrajn għal-ħidma tiegħu biex is-settur tas-saħħa u s-sigurtà fil-post tax-xogħol kien stabbilit u segwit mill-qrib bħala suġġett akademiku ta' riċerka u prattika professjonali f'pajjiżna u barra minn Malta. L-honoris causa ngħatat ukoll lil Edwin Lanfranco tal-li fost l-oħrajn iddedika ħajtu għall-istudji dwar l-ekoloġija lokali u mediterranja u kien ir-rivoluzzjona tarif dwar il-flora Maltija meta skopra għatta speċi ġodda li uħut minnhom kienu endemiċi fil-waqt li reveda ħafna oħrajn. Minnaħa tiegħu Donald Darmanin kien rikonoxxut tal-li fost l-oħrajn kien pionier fl-introduzzjoni tad-disciplina tal-psikoloġija kif ukoll biex ikun stabbilit id-Dipartiment tal-Psikoloġija fl-Università ta' Malta. Dan billi ħarreġ li l-ewwel ġenerazzjoni ta' psikologi li huma stess iħarġu lil professjonisti futuri fil-ħidma tagħhom. Il-Professur David Boswell kien rikonoxxut fost l-oħrajn għas servizzi b'risq disċiplina lejn ix-xjenzi soċjali u fit-tmexxija ta' dak li kien id-Dipartiment tal-Ekonomija u l-Istudji Soċjali fl-Università ta' Malta. U Dr. Gordon Gallia kien onorat fost l-oħrajn għal viżjoni tiegħu bħala mexxej akademiku fl-Università ta' Malta. Fost l-oħrajn bil-ħolqien tal-Istitut għal-Kura tas-Saħħa li eventwalment sar il-Fakultà tax-Xjenzi Mediċi.